U biex inkomplu nitkellmu dwar dan il-każ ingħaqad magħna fl-istudju in-notar Ian Castaldi Paris. Insellim lek u nilqek magħna fuq News. Insellem lilek u t-telespettaturi kollha. Notar, meta tara kif żviluppa dan il-każ ta' proprjetà ta' Beppe Fenek Adami, x'inhuma l-ewwel kummenti tiegħek? L-ewwel kummenti tiegħi huma kien hemm gvern li kienu verament kien hemm nies imdawrin li kienu jabbużaw bil-poter fejn kien gvern li ma kienx jimxi b'mod ugwali ma' kulħadd. Jiġifieri gvern li jekk inti kont tal-qalba verament kont gawdi fuq li tgawdi u anka kienu jsiru affarijiet li ngħidulhom ikunu verament sfaċċati u abbuż tal-poter. U kien hemm id-deċiżjoni tal-2006 li daħlet din il-proprjetà fiż-żona tal-iżvilupp. X'impatt kellha fuq il-proprjetà? Iva, l-fatt li inti proprjetà tidħollok f'żona ta' żvilupp naħseb jiena overnight minn proprjetà li tkun tiswilek lira tiġi tiswa 10 darbit iktar. Ġifieri jekk inti tmur tixtri għalqa li ma tistax tiżviluppa fiha proprjetà, di tkun tiswa 20,000 euro probabbilment il-tomna. Però jekk inti jkollok art ta' tomna li inti tidħollok fl-iżvilupp, di tiswilek il-miljuni. Mbagħad rajna wkoll kif fl-2007 l-eks Prim Ministru Lorenz Gonzi għamel eċċezzjoni għal Beppe Fenek Adami. Kif tħares lejn din id-deċiżjoni? Jiena nħares lejn deċiżjoni bħal din li donnu dak iż-żmien ma kinux kuntenti b'dak li ġar. Ġifieri dun fakru lin-nies li kien hawn min għaliex kellu biċċa mill-proprjetà li ma tkunx daħlitlu fl-iskema tal-bini li spiċċa ma setax ibeħħ il-proprjetà u l-valur tagħha kien verament baxx. Jiġifieri fil-każ ta' Beppe ma kienx biżejjed li proprjetà f'Owdizet iġbulu li tista' tkun issa żviluppabbli bħala proprjetà, però rridu jkabbrulu anka id-daqs u l-oli billi Lorenz Gonzi stess ifferma ittra fejn dana overnight kien hemm applikazzjoni ta' xi ħadd ieħor li tkun ġiet miċħuda, però ta' Beppe ovvjament kienu tawh il-permess biex seta' jolli fil-height limitation u l-valur tal-proprjetà jkompli jisplodi. U għalhekk riżultat ta' dawn id-deċiżjonijiet kemm bejn ieħor tistma' li tiswa llum il-proprjetà? Jiena llum għamilt daqsxejn riċerka qabel ma ġejt. Proprjetà fil-viċinanzi ħafna ta' fejn joqgħod Beppe Fenek Adami u li hija kbira daqs nofs is-sajż ta' Beppe Fenek Adami hija l-beħ mal-aġenti għal 9 miljuni u nofs. Jiġifieri proprjetà sta biex inkunu saqajna mal-art. Milli rajt hawnhekk fil-feature anke id-daqs tagħha żgur wieħed jistma' il fuq minn 5 miljuni faċilment. Taħseb li dan il-każ jimmerita ħafna tweġibiet? Iva, dan huwa każ li għalija Simon Busuttil illum irid jgħaddi minn test u jara li nies li huma mdawrin miegħu li anke kienu fil-poter żmien qabel irridu jkunu responsabbli għal dak li jagħmlu għaliex mhux sew li ċittadin barra li kellu xi ħaġa simili ta' Beppe Fenek Adami ġie miċħud bid-drittijiet tiegħu, però mbagħad ikollok każ faċċat għax Beppe Fenek Adami kellu missieru Prim Ministru u anke President u kienet familja li hija ħafna assoċjata mal-Partit Nazzjonalista tieħu li tieħu u ssir miljonarju overnight u miljonarju kbir. Notar, grazzi ħafna tal-li għoġbok tingħaqad magħna fuq News.